Investiment ta' €1,000,000 f'teatru tal-operazzjonijiet tal-Kardjoloġija fl-Isptar Mater Dei, magħruf bħala l-Cat Suite, se jsarraf ftama ġdida lil pazjenti b'mart f'qalbhom. Dan hekk kif teatru mammar b'apparat bl-aħħar teknoloġija li kull sena jgħaddu minnu madwar 3,000 pazjent, il-kirurgi se jagħmlu interventi b'aktar preċiżjoni mingħajr il-bżonn ta' operazzjonijiet maġġuri, iżda b'apparat żgħir li ħafna drabi jiddaħħal mill-koxxa tal-pazjent. Iċ-Chairman tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija Dr. Robert Schwirab spjega li l-pazjenti li se jbenefikaw l-aktar minn dan l-investiment huma dawk bi problemi fl-arterji jew fil-valv. Mela ċertu proċeduri bħalma kien meta ikollok l-arterja prinċipali dejqa u qabel konna ngħidu isma' jew nibagħtu għamant il-kirurgu u jekk il-kirurgu jgħidilna il-pazjent ma jiflaħx l-operazzjoni ma kien hemm xejn iktar x'istgħu nagħmlu, bis-saħħa ta' din l-upgrade nistgħu nużaw ċertu apparat u teknoloġija bħal huwa l-intravascular ultrasound l-IVUS li jippermetti li nistgħu nagħmlu l-proċedura tal-molla f'dawn l-arterji. Ir-radjazzjoni waqt interventi fuq il-qalb hija l-akbar inkwiet għat-tobba għall-pazjent għax tista' tikkawża ħruq fuq il-ġilda jew mart bħal kanċer fil-futur tal-ħajja tal-pazjent. Bl-apparat il-ġdid, ir-radjazzjoni se tonqos b'60%. Dan jippermetti li ċertu proċeduri twal li qabel ma stajniex noħolmu li nagħmluhom, issa nistgħu nagħmluhom huwa benefiċċju kbir għall-pazjent kif ukoll għat-tim tagħna l-istaff li qegħdin jaħdmu kuljum preċett f'dan it-teatr. Dr. Schwirab spjega li fejn qabel kienu jaraw l-arterja u jassumu bl-apparat il-ġdid se jaraw stampa iżjed ċara u dettaljata. Kamera żgħira li tidħol f'arterja ta' 2 millimetri se toffri l-element ta' ċertezza. Mela bis-saħħa ta' dan nistgħu ngħidu li nistgħu nagħmlu b'ċertu preċiżjoni il-molla x'daqs għandha bżonn, kemm hi twila, jekk ġietx minn fuqha kif suppost u jekk ir-riżultat huwiex irfinat kif nixtiequh. Dan l-investiment li sar mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali bi flus mill-Programm ta' ċittadinanza b'investiment ġie inawgurat fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat u d-Deputat Prim Ministru Il-Prim Ministru innota n-nefqa rekords tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa u qal li dan l-investiment se jkompli jsir biex jissarraf fost l-oħrajn f'apparat ġdid u f'pagi aħjar lill-professjonisti. Id-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa qal li s-suċċess fis-settur huwa xprunat minn 3 fatturi ewlenin: it-talent tal-professjonisti, gvern li jaraf il-ħtieġa li jinvesti u l-qabża fit-teknoloġija. Wara studju li għamlu, wara cost benefit analysis li għamlu kemm l-Isptar kif ukoll it-tim ta' Dr. Schwirab, il-board tal-fond ħass li għandu jmexxi fuq dan il-proġett. Biex issa, waqt dawk li jsejħu heart meetings li jsiru bejn il-professjonisti li jkunu se joperaw fuq il-qalb kull nhar ta' tlieta, minflok jingħati li ċertu pazjenti ma jifilħux għall-operazzjoni u soluzzjoni tkun biss il-mediċina, dawn jingħataw tama ġdida. Qabel konna ngħidu m'hemmx tagħmel, saw nistgħu naslu. Issa dawn il-pazjenti għandna mod ieħor kif nistgħu ngħinuhom biex jkunu iktar komdi, ma jkollhomx tuħ ta' nies, ma jkollhomx tulċieħ u biex intawlulhom ħajjithom.